Fil-qorti bdiet il-kumpilazzjoni kontra żagħżugħ ta' 20 sena miż-Żejtun Abner Aquilina li jinsab mixli bil-qtil ta' Paulina Dembska, każ li seħħ fit-2 ta' Jannar li għadda. Aquilina segwa l-proċess tal-kumpilazzjoni li qed titmexxa mill-Maġistrat Marsen Farrugia. Dan sar permezz ta' video link mill-Forensic Unit tal-Isptar Monte Carmeli hekk kif iż-żagħżugħ jinsab fi kwarantina mandatorja. Il-kumpilazzjoni għal dan il-jum kienet tikkonsisti f'numru ta' xhieda fil-każ fejn għadd ta' pulizija taw id-depożizzjoni tagħhom. Is-seduta ħadet kważi satejn. Intqal fost oħrajn kif Aquilina waqt li kien qed jiġi interrogat kien qal lill-pulizija li moħħu kien qed jaħdem bħal kuker u kien qed jirċievi l-frekwenzi. Aquilina qal ukoll lill-pulizija li l-istorja ta' ħajtu ddur mal-film Clockwork Orange fejn il-personaġġ tal-film Alex kien spiċċa l-ħabs u possessat mix-xitan, iżda kien isib ukoll ir-refuġju falla. Alex fil-fatt personaġġ li kien wettaq qtil permezz ta' stupru fuq ordni tax-xitan. Dan il-film tul l-snin ispira diversi atti orribli, fosthom lil Anders Breivik li lura fl-2011 kien qatel 77 persuna fin-Norveġja. Intant waqt ix-xhieda tiegħu l-Ispettur Jonathan Rensley qal kif Dembska ġiet segwita mill-akkużat u mbottata sakemm finalment spiċċat bil-kustilli kollha miksura. Il-Pollakka nqatlet f'Gata. Meta Aquilina ġie mistoqsi kif qatel il-vittma, stqal li l-intenzjoni tiegħu qatt ma kienet li jweġġa' daqshekk. Abner Aquilina kompla li inizjalment ipprova jattakka żewġ tirġiel iżda meta ra li mhu se jagħmel xejn magħhom iddeċieda li jsegwi mara minflok. Fil-qorti ntqal li jom Abner iddikjarat mal-pulizija li bina kien ipejjeb il-ħaxixa iżda wara li ngħaqad mal-moviment River of Love waqaf jabbuża mid-droga. Jirriżulta wkoll li Aquilina kien ġie abbużat sesswalment meta kellu 14-il sena, l-istess bħall-personaġġ fil-film Clockwork Orange. Aquilina qed iwieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjubin kontrih.